Tibda ġurnata oħra f'dan il-ħabs immexxi mill-Caritas magħruf bħala Dar Sant'Anna. Justin iqum bil-qtuħ tal-laħam. Fil-verità għandi qtuħ tal-laħam. Mike iqum bil-burdata tal-kant. And I don't have much money, but boy, if I did, I'd buy a big house where we all go in. And if I was a sculptor, for breakfast. Sweeter now? Issa. Jidħlu għal-grupp. Marjella titlob li Justin ipinġi kif iħossu bħalissa. Waħad pinġi, kif tħossok bħalissa? Xidda nħoss ħafna emozzjonijiet differenti, mhux ħafna nipoġġihom. Justin ma jirnexxilux mill-ewwel. Il-problema hi li jħossu ħafna affarijiet. U għawġu jibdaw għax jifqu mid-droga, jifqu mix-xorb, jifqu mit-taħwit, jifqu mill-ħajja ta' barra, f'daqqa waħda jkollhom bombshell ta' affarijiet li jitħossu. U aħna ma nħalluhomx jħarbu minnhom, iridu jiddilja magħhom mingħajr ċans biex nagħtik ċans tal-għodu. Ħafna affarijiet jħossu. U ħafna drabi laqas għandhom l-opportunità li jpinġu għax inti għandek talent. Le? M'għandhomx. Iridu jitalmu, malajr. Bażikament bħalissa dan ħossni jisni flotta ħamin. So, qed intiru. Mbagħad dejjem irridu nerġgħu niġu f'dan il-post. Hemm min jaġġel, minnu b'saħħtu, minnu l-bogħod, minnu viċin. Però qed inħossni litteralment wieħed minnhom. Illum il-ħadd. Eman ingħata permess biex qatta ftit ħin mommu. Ilu 7 xhur ma jara. Kont inni ma qatta l-wasijat ma' ommi xi 7 xhur. Ħadd pjaċir ħafna, għazzajda ħafna. Eman għandu 28 sena. Feta żgħira imiss ma' droga. Bdejt immur il-bank li ta' żabbar u nagħmilha ma' n-nies ikbar minni u jgħodu droga kull bat frittu magħhom mur nisirqu naħdu droga. Kont nara ħija jittaqqab, kont nara ħbib tiegħi. Ma spiċċajt minna aħna nipprova darba għal 2 għal 3 u tibqa' sejjer imbagħad. Darba minnhom Eman ikun f'xifer il-mewt. Jieħu overdose. Kont ma ġiex persuni. U ħadna l-perni u ħadna l-ismek u ġejtu li. U telquni ġo għalqa. Sħabu jħalluh waħdu f'għalqa. U wara xi sijaw telquni ġo għalqa wara sija u nofs. Ħallew kemm? Ħallewni hemm wara xi sija u nofs qomna. Għaliex telqu ħallew kemm? Forsi beżgħu ma nistax tgħidha wara naħseb biċċa kbira jkunu jibżgħu għax jiftħulhom każ u jitfgħu mill-ħabs illum fuq dik issa nbidlet il-liġi. U insomma qomt u rġajt bdejt naqbad nieħu għamilt xi 15 immur id-detox ħollejt il-mistura u bdejt nieħu bdejt nibża. Imma mbagħad jisru jaqbad ir-ranga. Eman jerġa' jieħu overdose bil-Pirmli. Ħadd doża ma kien ma flaħx għalija. U għalit u sabitni jom id-dar. Din id-darba tkun ommu li salvaħ. Sabitni fuq il-kamra tal-banju. Mhux ħudt malalt, baċċempet l-ambulanza, ġew l-ambulanza, ħaduni l-isptar, ġabuni fuq tiegħi għamilt jumejn. Eman jispiċċa l-ħabs. L-ewwel darba qabduni kelli 10 pakketti, sabuhomni fuq il-kontadni kif nixtrihom biex nipprova nbieħhom biex ikolli biex nieħu għalija u resquni bit-traffikat. Mbagħad bdejt saq stereo wieħed l-snin fuqu. Mbagħad rġajt saq stereo ieħor wieħed minn ta' xi xahar. Sakemm daħal il-ħabs ommu ma kienet taf b'xejn. Anke jekk kellu tatu fuq idu bil-kliem ecstasy, iżdommu din il-kelma ma kienx taf xi tfisser. Għandi din il-kelma
Ecstasy. L-ommi kon ngħidilha dikja kont ngħidilha di l-eżem ta' kumpanija, Xelina Towing Service. Ma li joħroġ mill-ħabs, Eman jerġa' jieħu overdose. Ħriġ mill-ħabs l-istess, mort ma' ħbib tiegħi, mill-kamra tiegħu, u peress li kont inni naqra biex itniequ bil-labra l-ħabs kont naħraq. Ma flaħx għalija u ħadtu li. Sieħbu minkejja s-sogru li jwaħlu fih, isalvalu ħajtu. U mal-las ġemp l-ambulanza baqa miegħi, baqa ġi l-isptar miegħi, ma xorta fetħulu kas, imma ma qaċ jgħid li għax fetħuli kas waħek. U mbagħad kif kellimt miegħu wara li jiena ma qasek jitfgħu risenti ħabs, għal ma bniedem mhux ħaħalli ħmut. Meta kien żgħir, Eman kien jibża mill-labra. Tant li kont nibża minna qas tip tal-tietnu tal-iskola ma ħadd tas kemm kont nibża minna lill-labra. Iżda spiċċa jdaħħal il-labra 4-5 darbit kuljum. Kont indaħħal darba anke l-bit 5 kuljum. Eman jgħid li droga kisritlu ħajtu ħajjet ta' madwaru. Ikollok karozza bieħa, kollok xi ħaġa tal-flus tissirhom, kollok xi ħaġa, kollok xi proprjetà tbieħha. Spiċċajt sraqt il-missieri għal darba darbtejja u tlieta. Sraqt id-debijiet ta' ħuti kollha. L-ommi sraqta ħafna mill-missieri, jiddispjaċina ħafna imma. Minn qatt ma missa jagħmel mezz u ħadd ma jipprova jmissax. Il-konsegwenzi li l-bati wara huma ħafna kbar. Stajna konna aħna li għaddejna mill-istess esperjenzi. Stajna konna aħna li sibna l-istess ostakli. Dawn situazzjonijiet naħseb aħna s-soċjetà hemm barra għandna nirriflettu ftit. U meta nitaqgħu magħhom ngħinuhom dawn tip ta' nies għax tiskanta kultant ftit għajnuna u ġibu konxu dak li kif. Il-ħabsin kollha, il-ħin kollu jsemmu jiftakru f'dak li għaddejjin minnu l-familjari tagħhom minħabba l-vizzju ta' droga. Vera jimmissjawhom il-familja u hekk fuq l-om tagħhom, ħuthom, konxi, pereżempju f'każi li hemm ħuthom iżgħar minnhom konxi li qed ituhom eżempju ħażin. U jiena dejjem ngħid ħarsu madwarhom taraw il-familjari tagħhom u tgħid dawn in-nies batew miegħi issa rridhom jifirħu miegħek.